Bl-inflazzjoni dejjem tiżdied il-familji u l-anzjani qed jaffaċċjaw problemi ikbar sabiex ilaħqu sal-aħħar tax-xahar, tant li qiegħed dejjem jiżdied in-numru ta' persuni li jinsabu f'riskju ta' faqar. Fid-dawl ta' dawn is-sitwazzjonijiet reali qed jaffaċċjaw numru kbir ta' persuni, il-ħidma ta' Caritas Malta f'dan il-perjodu hija kruċjali ħafna, kif ispjegana id-direttur ta' Caritas Anthony Gatt. Dawk il-persuni li qegħdin bidħul baxx ħajħossu din id-daqqa ħafna iktar. Ġeneralment in-nies bidħul baxx jonfqu kważi 50% tal-introjtu tagħhom fuq l-ikel. Allura meta għandek l-ikel li qed jogħla b'din ir-rata huma ħajħossu dik l-effett iktar minn qatt qabel. Hawnhekk il-Caritas tipprova tirrispondi għal dawn ir-realtajiet. Bħalissa f'pajjiżna hawn is-Segretarju Ġenerali ta' Caritas International John Aloysius fejn matul iż-żjara tiegħu kellu l-okkażjoni li jara l-ħidma li ssir minn Caritas Malta kif ukoll għamel żjara f'dar Papa Franġisku u fir-residenza ta' San Blas. Għandna dawk il-persuni għandhom problemi ta' drogi li jaċċessaw is-servizzi tagħna, għandna problemi li huma homeless li m'għandhom saqaf fuq rashom li jagħmlu użu mill-dar Papa Franġisku li hija emergency shelter li hija ħidma bej il-Caritas, il-privat u l-gvern biex nippruvaw nirrispondu għal dawn ir-realtajiet soċjali diffiċli. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-Kurja tal-Arċisqof John Aloysius qal li kull meta jkun hemm il-bżonn għall-għajnuna u għall-imħabba, Caritas dejjem kienet u se tibqa' preżenti, hekk kif fost l-oħrajn tagħti dinjità lill-foqra u tgħin lil dawk li jaqgħu fil-vizzju ta' droga jintegraw fis-soċjetà. John Aloysius qal li t-tibdil fil-klima kif ukoll il-gwerra fl-Ukrajna huma l-fatturi ewlenin li qed iwasslu għal nuqqas ta' provvista ta' ikel. So today Caritas Internationalis has taken a program, a campaign, which is called Together We, which means together we can transform this world by taking care of the poorest, including in the area of food insecurity, because by taking care of the Mother Earth and taking care of the human person and putting the human person at the center, we can transform this world into a world of solidarity, where people can be living in harmony and also witnessing and also being in a position to care for the other. Minnaħa tiegħu l-Arċisqof Charles Cicluna qal il-missjoni ta' Caritas tibqa' li toffri futur aħjar lil dawk il-persuni li għaddejjin minn problemi. Huwa spjega kif kull meta jagħmel żjara fiċ-ċentri amministrati minn Caritas Malta jesperjenza l-kompassjoni u t-tenerezza. Caritas Internazzjonali u Caritas Malta wkoll, ix-xogħlijiet ta' djakonija li jsiru fil-Knisja f'Malta mhux biss minn Caritas imma anke fil-parroċċi bħala ċentri ta' solidarjetà man-nies u l-poplu tagħna kemm Malta u kemm Għawdex huma xhieda ta' dawn l-istil tal-Evanġelju. Infakru biss il-kliem importanti ta' Ġesu, kont bil-ġuħu tmajtuni, kont bil-għaċċus ejtuni, kont maritu ġejtu żuruni. Dawn huwa l-istil tal-Evanġelju u l-kriterju wkoll ta' aħniex parti mill-familja ta' Ġesu jew le. Marija Franca Lanza, Annet News.